l-Irmalta kienet għaddejja minn żminijiet ta' sfida minn qabel ma feġġet il-kriżi tal-COVID-19. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Schembri konferma li l-Irmalta marret antid-direttura x-xogħol u relazzjoni industrijali biħsieb li jkun hemm numru ta' sensi. Storja żvelata l-erba mis-sit elettroniku netnews.com.mt. Il-Ministru Schembri qal li l-Irmalta waslet f'dan il-punt għaliex il-unions tal-cabin crew u tal-piloti ma ċċettawx tnaqqisu jitħallsu sa' 1200 euro fix-xahar fil-pagi u fiċ-ċirkostanzi attwali l-linja nazzjonali tal-ajru ma tistax tkompli toħroġ il-pagi. Fil-mira tal-Ministru b'mod speċifiku kienu il-piloti. Da ma ġiex aċċettatu allura l-Irmalta kellha titlob id-DIR li biex tkompli tħallas il-pagi kif huma preżentament ħajkollha tkeċċi numru ta' ħaddiema dawk li m'għandix bażikament xogħol għalihom, jiġifieri żomm il-ħaddiema li hemm bżonn sabiex topera żewġ ajruplani kif fil-fatt qiegħda topera u dak kienet ifisser li inti ħajkun hemm proċess ta' diskussjoni ta' redundancies. Il-Ministru defenda l-aġir tal-management tal-Irmalta b'mod partikolari l-Kap Eżekuttiv Clifford Catcuti u qal li Catcuti talab tnaqqis dejjem skont il-Ministru ta' 70% tal-paga u l-perkaċċi li kien intitola tal-jum. Fil-kien mal-Kap Eżekuttiv ta' Malta Enterprise Kieret Farrugia, il-Ministru Silvio Schembri ta' rendi kont tal-andament tal-miżuri ta' appoġġ li nħaddiema u negozji. B'kollox kien hemm 12,800 applikazzjoni għas-suppliment tal-pagi, 75% ta' dawn huma self-employed u 22% huma kumpaniji bil-kumplament ikunu sħubiji u forum ta' negozji oħra. Dawn ikopru ftit aktar minn 62,700 ħaddiem, 84% minnhom huma ħaddiema full-time. Kien hemm 250 applikazzjoni minn intrapriżi għall-għajnuna biex postijiet ta' xogħol jinvestu f'remote working u 1112 l-applikazzjoni tal-lif tal-kwarantina għal 2375 ħaddiem. Intant fistarija maħruġa aktar kmin is-solidarjetà ħaddiema Partit Nazzjonalista sprima solidarjetà ma' tant mijiet ta' ħaddiema li diġà qalgħu id-daqqa u ġew issensjati flimkien ma' oħrajn li jinsabu imdentli. Ħaddiema tal-fabriki, fil-qasam tal-avjazzjoni, ristoranti, lukandi, bars, taxis, self-employed, tal-monti, ħwienet żgħar u tant oħrajn li qed jiffaċċjaw żmien mill-aktar diffiċli.